Deputati nazzjonalisti li tkellmu mal-Malta Today ikkonfermaw li Simon Busuttil qiegħed taħt pressjoni mill-eruq tal-Partit Nazzjonalista. U mal-istess gazzetta ntqal li stħarriġ intern li sar fl-aħħar ġimgħat ta' daqqa ta' ħarta lil dawk li jaħdmu fil-qalba tal-partit. Il-gazzetta kienet qed issegwi fatti żvelati fil-kulħadd u One News dwar l-inkwiet intern fil-Partit Nazzjonalista u għalkemm id-deputati kunu kwotati jgħidu li Busuttil mhux qed jiffaċċja ribelljoni kbira internament fi kliemhom ma jfissirx li m'għandux problemi. Li qed jiġri hu li attivisti tagħna jilmentaw dwar il-wirja mhux tajba ta' Busuttil u qed ikun kważi impossibbli li ma jinnotawx dan. Imma id-deputati biħsibhom jiġbdu ħabel wieħed kif qed noqorbu lejn dik li tista' tkun is-sena tal-elezzjoni kien ikkwotat jgħid deputat minn nofsinhar ta' Malta. Bekk huwa ikkonfermat minn sors ieħor dak li żvela One News li d-deputati qed jaslilhom il-messaġġ biex ma jiqlawx inkwiet għaliex l-elezzjoni ġejja dalwaqt. Illużjoni li qed joħloq il-kap nazzjonalista u ta' madwaru. Fil-fatt din kienet it-tema li ddominat il-laqgħa tal-grupp ta' tmexxija nhar it-tnejn li għadda, kif ikkonferma Simon Busuttil innifsu u l-istess ġara fil-grupp parlamentari, b'deputati jħossuhom skomdi jgħidu x'iddiskutew. Dan għax Busuttil gideb lill-midja meta fi stqarrija qal li se jiddiskutu biss il-viżas. Fil-fatt, bħal Claudio Grech ħarbitlu l-konferma li fil-grupp iddiskutew l-elezzjoni ġenerali. Kien fil-fatt skont tal-viżas u ovvjament kienu kollha interna li ma sax nitkellem dwarha. Taqbel ma Simon Busuttil li għall-elezzjoni ġejja dalwaqt? Ma niddiskutux jien bħala policy ma niddiskutux dak li ġie Taqbel ma Simon Busuttil li l-elezzjoni fil-grupp parlamentari. Mal-Malta Today deputati ieħor ukoll irrefera l-istħarriġ intern u qal li dan juri li jridu jaħdmu iktar. Iżda fuq kollox tkellem dwar ir-raġuni għaliex dawk li jridu jisfidaw lil Busuttil mhux se jagħmlu dan issa. Ħadd mhux se jiċċaqla biex jispiċċa mċappas bit-telfa elettorali kien ikkwotat jgħid deputat ieħor. U hawn ukoll il-konferma li kien hemm diskors fl-laqgħat tal-kumitati li ġibet l-attenzjoni tad-Dar Ċentrali. Iżda ma kienx dan l-iktar li ħasseb li tmexxija l-iktar li kienet urtata kienet b'kummenti ta' nies importanti fil-partit, bħal sindku tal-Mosta Edwin Vassallo u deputat Jason Azzopardi. Dan wassal biex fil-grupp parlamentari ta' tlieta Simon Busuttil iddiskuta d-distretti mad-deputati u għarrafhom li l-partit se jibda kampanja qalila li hu se jkun il-wiċċ tagħha. Kampanja li tiġġustifika dak li d-deputati qalu mal-Malta Today li Simon Busuttil għadu irid jibda billi jibni l-kredibilità mal-eruq tal-partit.